Fil-Vanġelu skont San Luqa, Ġesu iwissini biċ-ċar ħafna tħassib, ansjetà dwar il-ħajja kapaċi imewwitli qalbi. L-ansjetà velenu. Tant li jien bħal kulħadd kuljum għandi bżonn ta' ħinijiet u postijiet speċjali biex nagħmel id-detox biex inneħħi il-velenu minn qalbi. Jgħidli wkoll Ġesu isar. Jiġifieri inkun imqajjem, inħares attent. Kif dan? San Heżikjos, kap ta' monasterju fil-Peniżola ta' Sinaj, spjega hekk. Mod wieħed kif tħares attent huwa illi tara tħares sew lejn kwalunkwe ħaġa illi tgħaddi minn moħħok. B'dan il-metodu nkun nista' pereżempju nara mal-ewwel kull ansjetà u kull ħsieb illi qed jisraq li l-paċi jew qed jagħlaqni fija nnifsi jew iġerrini l-hawn u l-in minn imnieħri. It-tieni mod kif tħares attent, ikompli jgħid San Heżikjos, huwa illi teħles qalbek minn kull ħsieb u żomm qalbek tassew kwieta u ħimda. Dan iwassal sabiex tara aħjar il-ħajja spiritwali tiegħek. Għax tajt dan jagħmel sens. L-bniedem huwa x-xbija u x-xebħ ta' Alla, allura li tinżel fis-skiet ġewwa nett fejn hemm proprju dik ix-xbija u xebħ, dan huwa mezz kif tiltaqa' ma' Alla. Meta kont żgħir kont naħseb illi t-talb huwa biss meta tistaqsi għal xi ħaġa. Iżda issa naf li meta nisar inħares attent dan ukoll huwa talb. Meta wieħed Ġiżwita mar f'monasterju tat Trappisti Benedittini u staqsihom x'qegħdin jagħmlu, wiġbuh "We are keeping watch with Christ." Qegħdin inħarsu attenti ma' Kristu. Filokalja, illi tfisser imħabba ta' żbuħija, hija l-isem ta' ġabra importanti ta' kitbiet tal-ewwel sekli nsara dwar il-vjaġġ lejn il-Qedusija. Fost il-kittieba tal-Filokalja hemm San Heżikjos jew Heżikjos il-Qassis kif kien magħruf. Kapitlu tiegħu jismu On Watchfulness and Holiness. Li toqgħod ħassa attent u li titqaddes. U fih jgħid hekk. Meta l-fantażiji u l-istampi tal-moħħ ikunu qiegħbu mill-qalb, l-għarfien spiritwali tagħna isir sod fin-natura proprja tiegħu. Ikun lest biex jikkontempla kull mawta għaxqa, spiritwali u qrib ta' Alla. Fl-aħħar nett ejjew nisimgħu l-erf u żbuħija ta' dan it-tagħlim li ġej, forsi aktar avvanzat, ta' San Heżikjos. Meta jiebu is-sħab kif tiċċara l-arja. U l-istess meta l-ossessjonijiet illużjonijiet tagħna jiebu bl-azzjoni ta' xemx is-sewwa, Ġesu il-Kristu, titwieled f'qalbna viżjoni ċara, tiddi bid-dawl bħal stilla. Għax Ġesu idawwal l-atmosfera tagħna. Huwa dan illi l-erf ta' Salamun semma dawk li jafdaw fil-mulej jifmu is-sewwa. Dawk li jkunu fidili fl-imħabba jgħixu fih.